Il-kandidat tal-Mexxejt tal-Partit Laburista Robert Abela qal li wasal iż-żmien għal riforma fil-PBS. Ħabar dan waqt il-programm Xarabank fejn sostna li din ir-riforma wasal żmienha u kif. Waqt il-programm Abela wieġeb għal numru ta' domandi fosthom dwar il-ħaddiema barranin u l-immigrazzjoni. Nix lest li nittollera sitwazzjoni fejn jiġi skapriċċat il-ħaddiem Malti minħabba ħaddiem barrani. Jiġifieri jekk il-ħaddiem barrani se jkun qed jinġib Malta biex jitnaqsu l-pagi tal-Maltin, dik hija sitwazzjoni li m'iniex lest li nittollera. Il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema barranin iridu jkunu skont il-liġi, skont ir-regolamenti u din ngħidha għaliex jekk ma jiġrix hekk artifiċjalment jitniżlu l-pagi tal-Malti l-isfel. Dik sitwazzjoni mhux se naċċettaj. X'inhi d-domanda li xtaqtni nistaqsik u ma staqsejtekx? Jekk se nagħmel riforma fil-PBS. Risposta kienet tkun iva. Nemmen li hija meħtieġa. Dwar il-ħaddiema barranin, Robert Abela spjega kif Malta għandha bżonnhom biex tkompli ssostni tkabbir ekonomiku, però dan m'għandux isir skapitu tal-kundizzjonijiet tal-ħaddiema Maltin. Intant fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni, Dr Abela stqar li din hija l-aktar deċiżjoni diffiċli li jista' jieħu Prim Ministru, kif hemm każijiet ġenwini, imma wkoll ir-realtà li pajjiżna tiġi mogħbi b'piżijiet aktar milli jiflaħ. Irrimarka wkoll li kienu biss li tkellem dwar din ir-realtà fl-aħħar xhur u minkejja li kien hemm mingħajru razzist lest jiddefendi l-pożizzjoni tal-Maltin. Meta mistoqsi dwar il-kabinett, id-deputat Laburista Robert Abela qal li mhu ħajwieħed xejn lil ħadd biex meta jiġi dak il-mument li jagħmel l-għażla ikun jista' jagħmel din id-deċiżjoni fl-aħjar interess tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.